Grazzi għall-kunċett ta' making work pay li jiddaħħal fl-aħħar snin, l-ammont ta' persuni li qed jgħixu fuq il-benefiċċji soċjali naqas b'iktar minn nofs. Is-Segretarju Permanenti fi ħdan il-Ministeru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Mark Musu qal li dan huwa grazzi għal att ta' fatturi fosthom it-tkabbir ekonomiku li ħoloq eluf ta' impjiegi ġodda. Sal aħħar tal-2012 konna qed noddu kważi 18,000 familja jew persuna li jgħixu bl-għanina soċjali. Fil-aħħar tal-2017 iċ-ċifra niżla tal taħt id-9,000. Ġifieri ovvjament kien hemm diversi fatturi li waslu għal dan, ċertament li kellek ekonomija li qed tikber b'ritmu maġġel bla preċedent ngħid jien u li ħolqot ħafna impjiegi. Is-Sur Musu spjega li fil-baġġett għal din is-sena l-iskema tal-in-work benefit li fi kliem ukoll għenet biex tinċentiva lill-persuni jitlu fid-dinja tax-xogħol ġiet estiża. Dan hekk kif waqt li fl-introduzzjoni tagħha kienu jibbenefikaw minnha biss koppji li jaħdmu tnejn u single parents li jaħdmu li għandhom wlied taħt 23 sena, mis-sena ta' wara, jiġifieri fl-2016, bdew jibbenefikaw anke koppji fejn taħdem persuna waħda biss. Madankollu spjega li l-inċentiv li għal dan il-grupp ta' persuni jinżamm wieħed baxx apposta minn din is-sena se jkun qed jiżdied. Fil-baġit li għadda u allura għal din is-sena, zidna r-rata ta' dawn, ġifieri ta' dawn il-koppji li wieħed biss mill-ġenituri jaħdem. U allura rata massima zidnija b'100 euro fis-sena l-kull wild minn 350 tal-enja għal 450. Dwar il-bidliet fil-benefiċċju tat-tapering, huwa spjega li skont ma tħabbar fil-baġġett waqt li qabel biex persuna tikkwalifika għal dan il-benefiċċju ridet tkun ilha fuq l-għajnuna soċjali għal sentejn, issa dan il-perjodu tnaqqas għal sena waħda biss. Is-Sur Musu tkellem ukoll dwar il-politika ta' dan il-Gvern fejn qal li l-flus li qed jiġu frankati mill-benefiċċji grazzi għal miżuri maħsuba li jdaħlu n-nies fid-dinja tax-xogħol qed imorru postijiet oħra fosthom iktar minn 9 miljuni fil-bwiet tal-anzjani f'żiediet fil-pensjonijiet.